Dan hu l-moment li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jiftaħ il-bibien kollha u jagħti opportunità ta' Malta aħjar lil poplu Malti Wawċi. Grazzi, viva Malta Għawdex, viva il-Partit Nazzjonalista! Ex-qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch waqt l-ewwel attività politika għal din is-sena li saret fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fejn fost l-oħrajn tkellem dwar is-sitwazzjoni tal-housing, il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer, l-importanza tad-dikjerazzjoni tal-assi kif ukoll in-nuqqas ta' investiment fl-infrastruttura. Mistoqsi fuq is-sitwazzjoni tal-Ministru Rodrigue Galdes, il-kap tal-Partit Nazzjonalista, qal li l-aġir ta' Galdes qed juri li kienet jaħseb biss fih innifsu dan meta l-poplu qed jaffaċċja sfida biex jixtri l-proprjetà. Hawnhekk huwa saħaq li l-Partit Nazzjonalista ma jrid jar lil ħadd jitħalla lura. Naħna suppost irridu naraw illi fl-akkomodazzjoni soċjali nkunu ta' tarka għal dawn il-persuni li qed għaddejjin minn sfidi soċjali u li ma jistgħux jaffordjaw li jixtru l-postijiet tagħhom illi għandhom diversi diffikultajiet u flok nagħmlu hekk inħalluhom għaddejjin waħedhom. Ma nagħtuhomx ħajt ta' ken. Pero Partit Nazzjonalista fil-Gvern jagħtikom ken u jiggarantilkom illi jkollkom il-post ta' akkomodazzjoni soċjali tagħkom. Għaliex aħna ma rridu inħallu lil ħadd lura. Irrid nara li kulħadd ikollu ħajja diċenti, illi jkollna empatija lejn il-poplu Malti Wawċi kollu sabiex kulħadd ikollu kwalità ta' ħajja aħjar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar ukoll f'numru ta' proposti li ressaq fl-aħħar xhur bil-għanni iż-żgħażagħ ikunu jistgħu jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Fosthom hemm l-equity sharing model fejn nibqgħu noħorġu inċentivi fejn il-Gvern jidħol shareholder miegħek fl-ewwel post imbagħad inti tixtri bil-mod il-mod ix-shareholding tal-Gvern u ssir attwalment sit ta' darek. Għandek ir-rent to own scheme fejn diversi pajjiżi barra mixtutna jużaw din l-iskema. Fejn inti bl-investiment, bil-kirja illi tħallas xar b'xar, dik il-kirja tkun verament qed tiswa bħala investiment fl-appartament. Sabiex inti over a period of time issir sit ta' darek. Għandek diversi postijiet vakanti madwar pajjiżna illi huma vojta maħniex nisfruttawhom u għalhekk fihom aħna rridu noħorġu inċentivi biex iż-żgħażagħ tagħna niddirezzjonawhom illi jixtru postijiet vakanti fil-qalba fiċ-ċentru tal-irħula tagħna. Brabta ma' dikjerazzjoni tal-assi Alex Borch qal il-Gvern ta' Robert Abela qed ikompli juri nuqqas ta' trasparenza. Il-Prim Ministru jgħidilna illi ħajabolixxi milli l-Ministri tiegħu jiddikjaraw dak kollu illi għandhom. Daqqa oħra lill-governanza tajba lil pajjiżna. Daqqa oħra għat-trasparenza nazzjonali f'pajjiżna. Mistoqsi fuq in-nuqqas ta' konnettività bejn iż-żewġ żejjer il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fl-aħħar 13-il sena Gvern Laburista kera vapur second hand b'nuqqas ta' aċċessibilità u li qed jiswa lil poplu eluf ta' euro kuljum. Gvern Nazzjonalista investa fi 3 vapuri totalment ġodda bejn il-Gżejjer, Maltin u Għawċin. Ġodda, mhux second hand. Gvern Laburista, taf fiex investa? Fin-Nikolaus, f'13 sena, investa, kera l-vapur Nikolaus. Second hand ta' second hand, let jinkera eluf ta' euro ta' kuljum, ġab xift wieħed ta' ħaddiema, allura dal-vapur jista' jaħdem perjodu qasir ta' żmien għax m'għandekx min jibdel ix-shifts. Dik hija sitwazzjoni illi mhuwiex aċċessibbli, ġifieri l-anzjani tagħna, persuni b'diżabilità, koppji b'tarbija ma jistgħux jidħlu f'dal-vapur. Julia Falzon għal Net News.